L-Għaxaq Music Festival ser tittella fuq medda ta' 5 ijiem mill-laqda mużikali Santa Marija ta' Ħalaxaq. L-attività tinkludi għadd ta' kunċerti u gruppi tal-mużika u kif ukoll kunċert mill-grupp tribali fil-ground ta' Ħalaxaq. Is-serata finali tal-festival mużikali mistennija tagħlaq b'kunċert mill-grupp popolari Ingliż Smokey. Smokey mistennija jagħtu spettaklu mużikali komplut meta se jkunu akkumpanjati mill-kru kollu tagħhom fosthom inġiniera tas-sound tad-dawl u inġiniera tekniċi. Il-grupp Smokey ġie ffurmat fis-snin 60 f'Yorkshire u ma rnexxielhom ibiegħu aktar minn 30 miljun diska madwar id-dinja. Albums popolari tagħhom jinkludu Wild Horses, Uncovered, The Box u On the Wire. Id-dħul kollu tal-kunċert se jmur għal Puttinu Cares li bħalissa għaddejja bil-proġett ta' appartamenti ġewwa l-Ingilterra.